Din il-ġimgħa li fiha rajna lill prim Ministru jdur minn investiment għal ieħor ma kienitx xi ġimgħa eċċezzjonali. Iżda kienet ġimgħa li kkonfermat ix-xejra tal-investiment tul din il-leġislatura. Ċifri li kiseb One News minn Malta Enterprise juru li fl-aħħar 3 snin pajjiżna attira 98 investiment dirett barrani. Investimenti li kienu approvati fl-2013, 41 fl-2014 u 21 fl-2015. Dawn jammontaw għal kważi 3 darbiet iżjed l-ammont ta' proġetti taħt Gvern Nazzjonalista. Bejn l-2008 u l-2012 l-ammont ta' investiment dirett barrani kien laħħaq biss is-37 proġett. Fost dawn l-investimenti taħt Amministrazzjoni Nazzjonalista kien hemm il-kumpanija TRC li ħadet mal-10 miljun dollaru minn flus il-poplu u ħarbet il-barra minn pajjiżna. Jirriżulta wkoll li l-ewwel sentejn ta' Gvern Laburista, ġifieri bejn is-sena 2013 u s-sena 2014, il-kumpaniji lokali investew aktar minn 176 miljun euro investiment kapitali. Il-fiduċja hija riflessa wkoll fl-ammont ta' art industrijali li kienu allokati mill-Malta Industrial Parks. Matul dawn l-aħħar 3 snin, 124 kumpanija benefikaw minn għotja ta' fabrika jew art fuq kiri jew ċens, kif ukoll ġew mogħtija aktar minn 230,000 metru kwadru ta' proprjetà jew artijiet f'żoni industrijali. Jidher li dan is-suċċess mistenni jissokta, speċjalment meta bħalissa għaddejja ħidma biex isiru l-proġetti tal-Maritime Hub, il-proġett tal-White Rocks, il-proġett tal-Crafts Village, kif ukoll l-investiment ta' Barts Fawdesh u l-American University of Malta u bosta investimenti oħra mill-privat hekk kif imħabbra f'dawn l-aħħar jiem.